45,000. Dan huwa l-ammont ta' persuni li attendew għall-ewwel serata ta' Summer Days fil-15 ta' Awwissu. U minkejja li l-festival innifsu kien suċċess minn diversi aspetti, is-servizzi speċjali marbutin ma' dan il-festival kienu kritikati minn bosta. Ftit jinbis qabel dan il-festival il-kumpanija tal-linja kienet ħabret servizz speċjali sabiex in-nies ikunu jistgħu jattendu jmorru lura d-dar billi jagħmlu użu mit-trasport pubbliku. Iżda s-servizz żgur ma kienx biżejjed sabiex jaqdi l-eluf ta' persuni li jattendew b'total ta' 16 il-vjaġġ madwar Malta kollha. Apparti minn hekk sorsi ta' Net News velaw li l-kunċert dam aktar milli mistenni u konkluda għal ħabta tas satej ta' filgħodu. U għal dawk li xtaqu jagħmlu użu minn tal-linja, żgur spiċċaw f'sitwazzjoni frustranti għaliex minkejja li l-kunċert it-tardja, is-servizzi speċjali xorta waħda waqfu fil-ħin pjanat. U allura dan ifisser li bosta persuni kellhom isibu alternattiva oħra sabiex imorru lura d-dar. U anke hawn sabu l-problemi. Persuni spjegaw ma' Net News li minħabba domanda kbira, il-cabs kienu bi prezz aktar għoli mis-soltu, fil-waqt li kienet impossibbli sabiex wieħed jirnexxielu jibbukja cab, hekk kif kollha kienu diġà meħudin. Bosta persuni fuq il-medja soċjali esprimew ir-rabja tagħhom għan nuqqas ta' flessibilità min-naħa ta' tal-linja kif ukoll rotot limitati li kien hemm dan għaliex bosta nies xorta waħda kellhom isibu alternattiva oħra bħala mezz ta' trasport. Min-naħa l-oħra s-servizz lejn ta' Qali wkoll kien wieħed batut b'total ta' 4 vjaġġi biss li kollha kienu jitilqu mill-Belt Valletta. Intant bosta nies appellaw sabiex f'avvenimenti bħal dawn ikun hawn pjan alternattiv f'każ l-affarijiet ma jmorrux kif kienu ppjanati oriġinarjament. Dan apparti problemi oħra relatati ma' organizzazzjoni u anke fejn jidħol il-beħ ta' xorb mill-istess avveniment.